L-entità Infrastruttura Malta ħabbret li ser iżżid mina ġdida, parti mill-proġett tal-junction tal-Marsa sal-aħħar ta' din is-sena biex tiffaċilita l-ivjaġġar bil-mixi u r-roti. Din il-mina twila 10 metri se tagħti aċċess aħjar għal Ħal Tarxien, Raħal Ġdid, Santa Luċija, il-Marsa u Ħal Qormi. Il-mina ser tinfetaħ flimkien ma' aktar minn kilometru ta' korsiji għar-roti li Infrastruttura Malta qiegħda tibni bħala parti mill-istess proġett. L-investiment ta' 70 miljun euro għall-junction ser ikopru wkoll bankini ġodda u pontijiet għall-mixi, flimkien ma' korsiji għall-karozzi tal-linja u żoni ta' park and ride. Mifrudin mit-triq ser ikun hemm passaġġi għar-roti li ser ikunu mseħħin bis-siġar, pjanti u xogħlijiet artistiċi. Dan il-proġett intlaqab mod tajjeb mill-grupp li jippromovi l-użu tar-roti. Kienet waħda mill-iktar issues li konna qed nagħmlu pressjoni fuq minħabba li ma kienx ikun hemm aċċess daqshekk sikur, daqshekk konvenjenti għal dawk li jridu jivvjaġġaw bir-rota u għal daqstant issa l-fatt li nstabet soluzzjoni intlaqet ħafna tajba mill-għaqda tagħna u mill-membri tagħna u anke minn nies oħra li jixtiequ l-qudiem jibdew jivvjaġġaw bir-rota wkoll. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.